Sibt għasfur żgħir tal-bejt mal-art, tippanikjax, ara x'tista' tagħmel. Jekk l-għasfur tal-bejt m'għandux rix u għandu għajnejh magħluqin, huwa ferħ li milux li faqqas. Jekk għandu rix u għajnejh miftuħin, huwa ferħ li għadu qed jitgħallem itir. X'tista' tagħmel jekk huwa ferħ li milux li faqqas? Ipprova ara tarax fejn il-bejta u jekk issiba poġġi l-għasfur fiha. Jekk ma tistax issib il-bejta jew taċċessa, poġġi l-għasfur f'kaxxa tal-kartun u ħalli l-kaxxa fl-istess post fejn sibt l-għasfur jew f'post sigur fil-qrib. Sib post sigur fejn tħalli l-kaxxa bħal taħt siġra jew arbuxell. X'tista' tagħmel jekk huwa ferħ li għadu qed jitgħallem itir? Jekk insab f'periklu, poġġih f'post aktar sigur, iżda qrib fejn sibtu oriġinarjament biex il-ġenituri tiegħu jkunu jistgħu jibqgħu iżoqquh. Imbagħad tista' titlaq mill-post. M'hemm l-ebda raġuni biex tintervjeni jekk m'hemmx periklu. Il-ġenituri jkunu qrib u jkunu għadhom qed jieħdu ħsieb liż-żar tagħhom. Ftakar li l-għasafar tal-bejt huma safar slavaġ u li taqbadhom jew li jkun hemm kuntatt mal-bniedem mhux tajjeb għalihom. Tieħux għasafar żgħar tal-bejt id-dar miegħek għaliex huwa diffiċli ħafna biex tipprovdilhom l-aħjar bilanċ ta' nutrienti li għandhom bżonn. L-aħjar ħaġa li tista' tagħmel hi li tħallihom fil-kura tal-ġenituri tagħhom.